Eżitu pożittiv għat-taħdidiet bejn il-Gvern Malti u l-Kummissjoni Ewropea dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment hekk kif inħareġ l-avviż legali bl-emenda meħtieġa. L-emenda kienet dik li la darba l-investitur japplika għal dan il-programm u jixtri jew jikri proprjetà kif diġà kien stabbilit, dan ser ifisser li ser ikun qed isir resident f'Malta. Iżda minflok perjodu minimu ta' 6 xhur l-investitur ser ikun marbut li jagħmel sena Malta qabel jingħata iċ-ċittadinanza. Il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Viviane Reding f'rapport ippubblikat fil-Gazzetta Independent qalet li l-perjodu ta' 12-il xahar jirrifletti l-obbligu li għandu jkun hemm kooperazzjoni bejn l-Istati membri u kooperazzjoni bejn l-Istati membri u l-Unjoni Ewropea. Id-diskussjonijiet bejn il-Gvern Malti mal-Kummissjoni Ewropea ħadu biss ftit sigħat u mill-ewwel kien jidher li ser ikun hemm eżitu pożittiv għalkemm f'Malta kien hawn min qed jgħid mod ieħor. Issa jidher biċ-ċar li m'hemm l-ebda differenzi bejn il-ftehim li sar mal-Kummissjoni Ewropea u dak li ġie mdaħħal fl-avviż legali kif kien allega il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Meta ħarġet din l-aħħar legal notice illi daħlet suppost il-ftehim bejn il-Gvern Malti u l-Kummissjoni Ewropea, aħna sibna differenzi wkoll bejn dak li ftehim mal-Kummissjoni Ewropea u dak illi daħħal fil-legal notice. Mela dawn x'affarijiet huma? Simon Busuttil kien ftaħar li l-Parlament Ewropew u l-Kummissjoni Ewropea kienu kontra Malta. Il-Prim Ministru irnexxielu jaqqat lil kulħadd. Mhux favur tiegħu, imma kontra tiegħu. Mill-Parlament Ewropew sal-Kummissjoni Ewropea. Iżda xorta waħda l-Gvern baqa' bl-ambizzjoni li Malta tkun l-aqwa fl-Ewropa, dejjem pass jew tnejn il-qudiem mill-oħrajn. Irridu naslu li dan il-pajjiż ikun l-aqwa fl-Ewropa, li jkun pajjiż li joħloq il-ġid, pajjiż li jkun mudell tal-innovazzjoni, tal-ideja ġodda u illi ma joqgħodx jistenna lil ħaddieħor biex jagħmel xi ħaġa mbagħad jikkopja, imma fil-verità nagħmlu aħna u nagħtu aħna l-idejat mbagħad ħanħallu lil ħaddieħor jikkupjana ma ġara xejn. Il-Prim Ministru saħaq li l-Gvern qed jaħdem bi pjan biex jiġbed talent lejn Malta fejn jinħoloq ix-xogħol u jinġiebu lejn pajjiżna investituri biex insaħħu l-oqsma tar-riċerka u l-innovazzjoni. Reding temmet tgħid li ġara darba dan il-programm ġie approvat f'pajjiżna dan għandu jiġi rikonoxxut ukoll fl-istati membri l-oħra.